23 ta' Novembru, San Columbano Abbati, għex bejn is-snin 540 u 615. San Columbano twieled f'Leinster fl-Irlanda fl-ewwel nofs tas-seklu 6. Meta kien għadu żagħżugħ kellu ħafna tentazzjonijiet kontra s-safa biex jaħrab bit-tlellix tad-dinja u fuq il-parir ta' San Comgall daħal patri fil-monasteru ta' Bangor, Ulster, minejn wara ħajja monastika ħarxa ta' 30 sena bil-permess ta' San Comgall telaq missjonarju fi Franza madwar is-sena 585. Hemmhekk is-Sultan tal-Borgonja, Gontram, taħ biċċa art xarija li fuqha kien hemm il-kastell ta' Annengray. Nofsu waqqa f'dan il-kastell San Columbano waqqaf l-ewwel monasteru tiegħu. Tant iffjorixxa li f'qasir żmien kellu jibni żewġ monasteri oħra, f'wieħed f'Luxembourg u l-ieħor f'Fontarnier. Malajr twaqfu monasteri oħra fi Franza, il-Ġermanja, l-Iżvizzera u l-Italja. Ir-regola ta' dan il-fondatur qaddis u l-akbar missjonarju Irlandiż fl-Ewropa kienet ħarxa wisq aktar minn ta' San Benedittu u baqa' josserva l-għid u l-liturġija ċeltika bħal Ġwanni l-Battista. Ħada bl-aħrax kontra l-iskandli tar-re Teodoriku II tal-Burgundja u li fis-sena 610 keċċa lill-missjonarji Irlandiżi. Il-monasteru ta' San Columbano bħal monasteri l-oħra fl-Ewropa kienu jiservu bħala sptarijiet, lukandi rċietet u postijiet ta' kultura u tagħlim. Ir-regola li preskriva għal monasteri tiegħu kellha bħala l-għan ewlieni l-imħabba tal-Alla u tal-proxmu u kienet ibbażata fuq dixxilpina stretta ta' talb, studju u xogħol. Bħal San Pawl Columbano sofra l-għarqa imma milquh mir-re Teodobert II tan-Newstrija fil-belt ta' Metz u mir-re Agilfurd mill-Lombardija ipridka l-ewwel qalb il-Ġermaniżi qrib Bregenz u l-għadira Kostanz imbagħad l-Italja fejn waqqaf l-abbazija famuża ta' Bobbio fejn miet madwar 75 sena fil-21 ta' Novembru tas-sena 615 u fejn jinsab meqjum il-fdal tiegħu. Fost id-dixxipli tiegħu insemmu biss lil San Gallo, fondatur tal-abbazija llum katedral ta' dan l-isem fl-Iżvizzera, li miż-żmien sar ċentru mill-aqwa ta' arti, letteratura u mużika. Imma minħabba l-ħruxija tar-regola ta' San Columbano, il-monasteri tal-ordni tiegħu il-koll spiċċaw biex ħadnu ir-regola Benedittina. San Columbano sar wieħed mill-akbar missjonarji Irlandiżi, għalhekk jistħoqlu ġieħ kbir għal ħidma sewja li wettaq b'risq il-ħajja nisranija u reliġjuża. Issa li l-liċenzja sesswali pubblika qed issir estrema, neħtieġu l-memorja li l-Knisja tippreżentana llum ta' żagħżugħ li ta' każ tal-kastità tiegħu bħal Columbano. U issa li d-dinja tal-punent imqabdet fil-kumdità u tinsab f'kuntrast traġiku ma' miljuni ta' nies bil-ġuħ, neħtieġu l-isfida tal-awstralità u d-dixxilpina ta' dan il-grupp ta' patrijiet Irlandiżi. Forsi kienu stretti wisq ngħidu jew esaġeraw. Sa fejn għandna naslu? Il-Madonna ġewwa Fatima qalet li 3 viżjunarji fis-sena 1917 li l-biċċa l-kbira tal-erwieħ jintilfu fin-nirien tal-infern prinċipalment minħabba id-dnubiet kontra s-sitt u d-9 kmandament, jiġifieri id-dnubiet tal-impurità. Peress li dan huwa il-periklu preżenti, nixtieq niffukaw fuq strateġija spiritwali li nistgħu nużaw, pjan għal ġenituri, żgħażagħ u anki tfal sabiex jevitaw il-periklu dejjem preżenti tal-attakki kontra l-purità
u jekk waqajna biex nerġgħu nqumu b'konfidenza għand il-mulej u mmorru għandu b'qalbna kollha bl-għajnuna tal-interċessjoni ta' Omna Marija, Om is-Safa. Dawn li ġejjin huma suġġerimenti ta' armi spiritwali biex tirbaħ il-battalja favur is-Safa. L-ewwel, armi ta' talb. Aħna dajfa ħafna. Ġesu fil-ġnien taż-żebbuġ qal l-Apostli kif ukoll id-dinja kollha dawn il-kliem preċiżi. L-Ispiritu jrid imma l-ġisem huwa dajjef. Itolbu il-koll intom biex ma tidħlux fit-tiġrib. Mattew kapitlu 26 versi minn 40 sa 41. Minflok it-talb l-Apostli raqdu. Ir-raġuni ewlenija li xwieħed jaqaf f'xi dnub, imma speċjalment f'dak tal-impurità, huwa jew nuqqas ta' talb jew talb batut u dajjef. Biex tirbaħ il-passjonijiet tal-ġisem u l-insitwazzjonijiet kostanti tad-dinja u t-tentazzjonijiet tax-xitan trid titlob b'mod kostanti. Ġesu jistedinna b'dawn il-kliem: itolbu jingħatalkom. Ejjew nitolbu lill-mulej għad-don u l-virtù tas-Safa. It-tieni, tilabx man-nar. Raġuni ewlenija għaliex ħafna jaqgħu fid-dnubiet tal-impurità hija minħabba li wieħed ma jagħmilx ħiltu kollha biex jevita l-okkażjonijiet ta' dnub. Il-proverbju jgħid min jilab man-nar jinħaraq. Irridu nużaw is-sens u l-prudenza komuni, eżempju sempliċi. Wara jkla sabiħa flimkien, l-arus jistiden l-arusa fil-kamra tiegħu biex jurija xi affarijiet. Bil-probabbiltà li t-tnejn jaqgħu għat-tentazzjonijiet tax-xitan u għall-passjonijiet tal-ġisem. It-tielet, modesta. Il-Katekizmu tal-Knisja Kattolika jgħid li l-modesta hija l-gwardja tas-Safa fil-ħajja. Numri 2521 u 2524. Permezz tal-Mamudija ġisimna jsir it-Tempju tal-Ispiritu Santu, aktar minn hekk Tempju ta' Trinità Qaddisa u wara it-qarbin tabernaklu ħaj tas-Sagrament Imqaddes. In-nisa m'għandhom qatt ikunu ta' provokazzjoni jew ta' okkażjoni ta' dnub għall-irġiel u l-irġiel m'għandhomx jiġu skużati jekk ma jikkontrollawx għajnejhom. Ikkonsidra kull statwa nobbli jew pittura tal-Madonna, il-Madonna ta' Guadalupe, Lourdes, Fatima, u żgur li tolqtok is-sbuħija tagħha tas-sema flimkien mal-virtù tas-Safa. Marija tista' tkun il-mudell tagħna u tiggwidana speċjalment fil-pratika tas-Safa. 4. Penitenza. Ġesus qal: xi xjaten jistgħu jiġu mkeċċija biss permezz tat-talb u tas-sawm. Fil-ħajja spiritwali tagħna aħna bħala sfur, jekk imsejħa biex inkunu bħala jkla li ttir fil-għoli, imma għandna bżonn żewġ ġwienaħ spiritwali li huma it-talb u l-penitenza biex nirbħu l-passjonijiet tal-ġisem rridu nitolbu b'impenn, imma wkoll nitalmu l-arti tas-sawm u tal-penitenza. Il-qaddisin kollha jgħallmuna din il-lezzjoni b'mod ċar. 5. Evita l-ass. Bib kbir u wiesa li jista' jwassal għal dnubiet kontra s-Safa u huwa fil-fatt wieħed mill-irjus tad-dnub il-mejta huwa dak tal-ass. Il-qaddis kbir, edukatur u patrun taż-żgħażagħ San Juan Bosco kien jesperjenza biża' meta kienu jaslu il-vaganzi taż-żgħażagħ tiegħu. Fix-xhur tas-sajf iż-żgħażagħ ma kien ikollhom xejn x'jagħmlu. F'din l-istat ix-xitan malajr jidħol biex jittanta b'diversi modi u speċjalment kontra il-virtù tal-kastità. Waħda mir-raġunijiet primarji għalfejn tant żgħażagħ għandhom problemi serji bil-pornografija, bl-użu tal-internet u bl-abbuż personali hija minħabba il-ħin liberu aċċessiv, id-dwejja u l-aċċess faċli għal siti impuri. San Bonaventura ipoġġiha fil-qosor meta wieħed ikun qed jaħdem, ix-xitan jista' jkun qiegħed hemm biex jittentah, imma meta wieħed ma jkollux x'jagħmel, numru kbir ta' xjaten ikunu hemm lesti għalih. 6. Użu tal-lingwa mhux xierqa. Dejjem u kullum kien irridu nikkontrollaw l-ilsien. San Ġagwe jgħidilna li ħadd ma għandu ħila jimmansa l-ilsien, kollu deni, bla kwiet, mimli velenu li jġib il-mewt.
Għalhekk għandna nkunu attenti x'inkunu se ngħidu minn qabel ma ngħiduh u attenti x'nisimgħu speċjalment fir-rigward tas-safa. Qatt m'għandu joħroġ minn xoftejna kliem maħmuġ, lingwaġġ mhux xieraq u ċajt pastasu ħamallu. Warab ukoll milli toqgħod tisma' lingwaġġ bħal dan, Ġesu jafżana li se nkunu ġġudikati fuq il-kliem kollu li jkun ħareġ minn fomna. Qatt ma għandna ninsew li aħna nirċievu l-ġisem u d-demm ta' Ġesu fuq il-sinna. Il-sinna jsin it-tron ta' Ġesu, ir-re tar-rejiet u l-mulej tagħna. Ejjew nitkellmu b'mod nobli. 7. Viċilanza kostanti, speċjalment tal-għajnej. Il-Papa Franġisku fil-messaġġ tiegħu dejjem qiegħed ifakkarna li għandna nżommu viġilanza fuq il-persuna tagħna. L-eżami tal-kuxjenza huwa importanti ħafna. Li filgħaxija wieħed jagħmel reviżjoni tal-ġurnata tiegħu biex jara fejn żbalja u kif seta' mexa b'mod iżjed għaqli ħalli jgħix aħjar il-jum tal-għada. Huwa indispensabbli għan-nisrani u dan l-eżami nistgħu faċilment napplikawh ukoll fejn tidħol is-safa. 8. L-użu tas-sagrament tal-qrar tar-rikonċiljazzjoni. Minkejja l-waqgħat tagħna ma rridux nagħmlu bħal Ġuda u nibqgħu fid-dnub tad-disperament billi jkollna nuqqas ta' fiduċja fil-ħniena infinita ta' Ġesu. Għandna nirrikorru b'mod immedjat għas-sagrament tal-ħniena ta' Alla, tal-qrar, li minn barra li jingħatalna l-maħfra hekk li nkunu nistgħu nibdew folja ġdida, ningħataw ukoll il-qawwa biex inkunu nistgħu inkomplu nikkumbattu kontra d-dnub f'ħajjitna. 9. Tqarrbin frekwenti. Huwa ta' importanza kbira jekk irridu nibqgħu b'saħħitna fejn tidħol is-safa li nkabbru ir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu fl-Ewkaristija. L-Ewkaristija mqazza hija tassew verament u sostanzjalment il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' Ġesu, l-iben ta' Alla l-ħaj. Meta nirċievu lil Ġesu fit-tqarrbin, nirċievu il-moħħ ta' Ġesu bil-memorja tiegħu li tippurifika l-ħsibijiet maħmuġin tagħna. Id-demm ta' Ġesu li jiċċirkola ġol ġisem kollu tagħna permezz tal-vini u l-arterji. Il-qalb l-aktar imqazza ta' Ġesu bl-aktar sentimenti nobli tiegħu u aktar minn hekk aħna nirċievu is-safa assoluta tal-qalb ta' Ġesu. 10. Il-Madonna, mudell u interċessura tagħna għall-virtujiet kollha. Naturalment ma nistgħux ma nsemmux lill-Madonna meta qed insemmu il-virtù tas-safa, l-om tal-imħabba pura. Tajjeb li nitolbuha tirċedi għalina kif għamlet ma' ħafna qaddisin li xxenqu għal safa dejjem akbar u b'talba irnexxielhom jaslu għaliha. U nagħlaq bi kliem Ġesu li qal: Inja dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw lil Alla. Mattew kapitlu 5 vers 8. Ejjew ngħixu s-safa f'din il-ħajja kif għexa f'San Kolumbanu sabiex li jasal il-waqt inkunu nistgħu nikkontemplaw iż-sbuħija tat Trinità Qaddisa mal-Madonna, l-Anġli u l-qaddisin kollha għall-eternità. Talba. O San Kolumbanu, li fil-ħeġġa tiegħek biex issegwi lil Kristu, ħallejt pajjiżek u qattajt ħajtek fid-dbatija u fl-eżilju. Ejn u proteġni tolbuk lill-missjonarji ta' żmienna li dedikaw ħajjithom biex jippritkaw l-Evanġelju madwar id-dinja. Itlob li jkollhom l-istess serf u qawwa li biha qelibt il-perikli li tqajt magħhom fit-triq u dik il-fidi soda u mħabba tkeġġeġ li bihom sofrejt bil-ferħ il-privazzjonijiet ta' din il-ħajja għall-imħabba ta' Kristu. Assistina u proteġina, Aziz San Kolumbanu, biex nistgħu ngħixu għall-glorja ta' Alla ħalli meta l-pellegrinaġġ tagħna jasal fit-tmiemu nistgħu naqsmu miegħek fil-ferħ tad-dar tagħna tas-sema. Nitolbu dan bi Kristu Sidna. Amen.